Fl-istess waqt li l-aħwa sajt kienu jagħtu xogħol lil xulxin, il-Kunsill Lokali tan-Nadur kien qed isofri minn emoraġġija finanzjarja. Fidejna għandna management letter. Minna jirriżulta li fl-aħħar tal-2015 il-Kunsill kien f'sitwazzjoni finanzjarja kera ħafna, sitwazzjoni li ma kienx sostenibbli. F'termini sempliċi, kienu qed joħorġu ħafna aktar flus milli kienu qed idaħħlu. Bid-diskrepanza tlaħħaq 351,000 euro u taqbiżhom. Dan fl-istess żmien li Peter Paul Said li huwa wieħed minn ħut Chris Said ħa aktar minn 117,400 euro bejn Jannar 2013 u Aprili li għadda. Din is-somma ħada permezz ta' numru ta' xogħlijiet, 139 b'kollox li jingħataw b'ordni diretta meta kien hemm ħutu Charles u Edward responsabbli mill-Kunsill Lokali. Skont osservazzjonijiet minn kumpanija tal-awditjar ikkomunikati f'Aprili li għadda, is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Kunsill Lokali tan-Nadur kienet indikattiva tal-infiq bl-addoċċ u n-nuqqas ta' serjetà li biha kien jitmexxa il-Kunsill. B'mod ċar ħafna jingħad li nkissru regoli tal-att li jirregola l-Kunsilli Lokali u li din hija turija ta' inkompetenza u irresponsabilità minn min kellu jamministra l-fondi tal-Kunsill. Jeżistu volumi ta' dokumentazzjoni dwar l-użu ħażin ta' fondi pubbliċi mill-Kunsill Lokali tan-Nadur. Dawn il-fatti qed joħorġu fl-istess żmien li sar magħruf l-intħil ta' Chris Said fl-allokazzjoni ta' fondi lill-Kunsilli Lokali meta kienu segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli. Bil-mod il-mod qed inkomplu niżvelaw il-verità dwar il-ħakma tal-ganga fin-Nadur għax hekk magħrufa ta' Said, żgur mhux b'kombinazzjoni. Quddiem dan kollu Chris Said innifsu u l-kap tiegħu Simon Busuttil għadhom sikta.